grande dolore nel cuore per il peggioramento della situazione nell'Ucraina. Qalbi tuġani wisq nara s-sitwazzjoni tigrava fl-Ukrajna. Minkejja l-isforzi diplomatiċi tal-aħħar ġimgħat qed jinfetħu xenarji dejjem iżjed allarmanti. Bħal ħafna nies mid-dinja kollha inħossni mnikked u mħasseb. Għal darb'oħra, il-paċi ta' kulħadd qed tiġi medda minn interessi partikulari. Nixtieq nappella lil dawk li għandhom responsabbiltajiet politiċi biex jagħmlu eżami serju tal-kuxjenza quddiem Alla li huwa Alla tal-paċi u mhux tal-gwerra. Li hu missier ta' kulħadd u mhux biss ta' xi ħadd. Li jridna aħwa u mhux edewwa ta' xulxin. Nitlob lil partijiet kollha involuti biex jibqgħu lura minn kull azzjoni li terġa' tipprovoka iktar tbatija lil popli, tiddestabilizza l-konvivenza bejn in-nazzjonijiet u ġġib fix-xejn il-liġi internazzjonali. U issa rrid nappella lilkom kollha, temmnu u ma temmnux. Ġesu għallimna li għal ġenn diaboliku tal-vjolenza għandna nwieġbu bl-armi ta' Alla, bit-talb u bis-sawm. Nistedinkom ilkoll biex it-2 ta' Marzu li ġej, l-4 ta' Rmiet, nagħmluh jum ta' sawm għal paċi. Inħeġġeġ b'mod partikulari lil min jemmen biex dakinhar jiddedika ruħu intensament għat-talb u għas-sawm. Ħadd ħares is-Sultana tal-Paċi lid-dinja mill-bluqa tal-gwerra. La Regina della Pace preservi il mondo dalla follia della guerra.